kif intom? Illum qed nitkellmu dwar għażliet kbar fil-ħajja. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li jissegwuna. Armi l-ktieb ta' Bin Sirac. Jekk trid, tista' tħares il-kmandamenti u brida tajba tista' tkun fidil. U għedlek quddiemek in-nar u l-ilma li ma trid minnhom mitti dejk għalih. Quddiem il-bniedem hemm il-ħajja u l-mewt u li ma tixtieq qalbu lesta għalih. Għaxer fil-mulej u bla qies, qawwi f'setetu u jara kollox. Għajneħ fuq dawk li jibżgħu minnu u jara f'kull ma jagħmel il-bniedem. Lil ħadd ma qabbad jgħix ħażin u lil ħadd ma rħielu jidneb. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej, ħenjin dawk li triqthom bl-ħtija, li jimxu fil-liġi tal-mulej, ħenjin dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej, intajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej, kun twajjeb mal-qaddej tiegħek, għatini li ngħix u nħares il-kelma tiegħek. Iftaħ li għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-liġi tiegħek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej, għallimni mulej, it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena rrid nibqa' fiha sal-aħħar, femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ara mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Korintin. Ħuti, aħna nagħmlu l-erf fost dawk li huma perfetti, imma mhux l-erf ta' din id-dinja, anqas l-erf tal-prinċpijiet ta' din id-dinja li se jintemmu fix-xejn. Nagħmlu l-erf ta' Alla moħbi f'misteru li Alla fassal qabel iż-żmien għall-glorja tagħna. Ebda wieħed mill-mexxejja ta' din id-dinja ma għarfu, kieku għarfuh, qatt ma kienu se jsalbu lill-mulej tal-glorja. Imma bħalma hu miktub, dak li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semet u dak li qatt ma tnissel f'qalb il-bnedmin, dak Alla lesta għal dawk li jħobbuh. Alla irrivelawlna permezz tal-Ispirtu, għax l-Ispirtu jarbel kollox sa fil-qiegħ ta' Alla. Alleluja, alleluja. Infaħrek missier, sid is-sema u l-art, għax dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittiba u l-Farisej, ma titlux fis-saltna tas-smewwiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari? La toqtolx. Jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu il-kundanna. Imma jiena ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla għal ħuħ. Smajtu x'intqal? La tagħmilx adulterju. Imma jiena ngħidilkom li kull min iħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġa għamel adulterju magħha f'qalbu. Smajtu wkoll x'intqal lin-nies ta' dari? Tonqosx mill-weda li ħlift, imma rott lil mulej il-wediet li ħliftlu. Imma jiena ngħidilkom biex ma taħilfu xejn. Mela ħajkun id-diskors tagħkom iva, iva, le, le. Kull ma hu iżjed minn hekk ikun ġej mill-ħażin. Dan is-sitħat ta' matul is-sena u l-ewwel qari u meħud mill-ktieb ta' Bin Sirac. U għex f'Ġerusalemm lejn is-sena 200 qabel Kristu u kollox kien jaf dwar il-liġi ludija. Imma lilna ir-regoli u l-liġijiet jistgħu jdejquna u narawhom bla sens. Aħjar taqbad tagħmel dak li trid int, mhux hekk? Le, il-liġijiet jgħinuna inżommu l-ordni. U aktar importanti minn hekk, juruna li Alla jħallina nażlu. Din hi r-rieda ħielsa. Aħna ħielsa li ngħidu iva jew le għar-regoli ta' mħabba ta' Alla. U jrid jaqsam imħabbtu magħna. Imma int ma tistax iġġal lil xi ħadd toħobbok. Trid titlob l-ewwel u ma jridu jgħidu iva. Dan hu li jagħmel Alla għalina permezz tal-liġi. Bin Sirac jikteb, jekk trid tista' tħares il-kmandamenti u brida tajba tista' tkun fidil. Dawn il-liġijiet tal-imħabba mhumiex impossibbli biex nobduhom, imma dan jitlob għażliet kbar. Irridu nażlu bejn in-nar u l-ilma, il-ħajja u l-mewt, tajjeb u l-ħażin. Imqar meta ma nażlux lil Alla u jagħtina dak li nażlu. Imma aħna liberi, aħna nistgħu nażlu kif inġibu ruħna u nażlu x'tip ta' persuna rridu nkunu. Qed tażel li tmur l-iskola u tagħmel ix-xogħol tiegħek mill-aħjar li tista'? Jekk dejjem tażel dan, allura qed issir persuna biżla. Qed tażel li ttajjar il-persuni minn nofs biex tkun int l-ewwel, jekk dejjem tażel dan, allura qed issir bully u jekk dejjem tażel li tħobb, allura qed issir persuna li tħobb. Il-ġenna hi hekk ukoll. Mhix x'imkien fejn Alla sempliċement ipoġġina meta mmutu. Il-frott tal-fatt li nkunu għażilna l-imħabba u sirna persuni li nħobbu.
bil-grazzja ta' Alla. Kull ma tagħmel issa jagħmlek it-tip ta' persuna li se tkun għal dejjem. Tista' tħobb issa ta' kuljum u jiġri x'jiġri għala qed jistenniek u se jħobbok xorta waħda. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!